A journey through history and culture, exploring Malta's rich religious heritage. Each site is a hidden gem with its own story of faith, art, and culture that for centuries shaped the Maltese people. Whether you are interested in history, art, or simply seeking a moment of peace, Church Trails are a unique experience for you. Follow the trail, witness the faith. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba tal-Alla u l-aqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. U b'din it-tislimet nagħtu l-xulxin nagħtikom merħba eżiż telespettaturi għal din l-Ewkaristija illum l-erba' fost l-ottava tal-Għid. Ejjew ħuti narfu ħtijietna ħalli kif jixra niċċelebraw dawn il-misteri qaddisa. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena tnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil, bil-ħallejt mirijieti. Ħtija tiegħi, bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqazza Marija di l-Verġni, lill-anġlu bil-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lil-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrina dubitna u jwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Glorja lil Alla fil-għoli tas-smawit u paċi fl-art il-nedmin ta' rida tajba. Infaħruk, imberkuk, nadurawk, natuk ġieħ. Roddulek ħajra l-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla, Sultan tas-sema, Alla missieri tista' kollox. Mulej ben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf talla bin il-missier. Int li tneħħi d-nubit tad-dinja ħenna lina. Int li tneħħi d-nubit tad-dinja il-qatt tal-btana. Int li qiegħed fuq l-emin tal-missier ħenna lina. Għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu, mal-Ispirtu Santu, fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla, int ta' kull sena tferraħna bil-festa solenni tal-qawmin tal-mulej għal-ħajja. Fit-tieba tiegħek għatina li permezz ta' dawn l-istess festi li aħna nagħmlu f'din id-dinja jistoqilna naslu fil-għena tas-sema bibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħixu jisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari bil-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien, Pietru u Ġwanni kienu tilgħin lejn it-Tempju għat-talb ta' 3 ta' wara l-offsinar. Xi wħud kienu qegħdin iġorru raġel matub minn twelidu li kienu jqeduh kuljum ħdejn il-bib tat-Tempju li jgħidulu s-sabiħ biex jitlob il-karità lil dawk li jkunu deħlin fit-Tempju. Xirra lil Pietru u Ġwanni deħlin fit-Tempju talabhom il-karità. Pietru, flimkien ma' Ġwanni, tefa' għajneh fuq u qallu, ħares lejna. Dak baqa' jħares lejhom, jistenna li se jaqla xi ħaġa minn għandhom. Imma Pietru qallu,
fidda u deb m'għandix, imma dak li għandi se nagħtihulek. F'isem ta' Ġesu Kristu ta' Nazzaret, imxi. U qabdu min idu l-leminija u qajmu. Minnu fih riġlejh u l-ekisi tiegħu ħadu saħħithom u malar qabeż fuq riġlejh u beda jimxi. U daħal magħhom fit-tempju jimxi u jaqbeż bil-ferħ u jfaħħar l-Alla. Il-poplu kollu raħ miexi u jfaħħar lill-Alla. Għarfu li hu kien l-istess wieħed li s-soltu kien jitlob il-karità ħdejn il-bib is-sabiħ tat-tempju. U baqgħu mistaġba u mibluwa b'dak li ġralu. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħajr lill-Alla. Tifraħ il-qalb ta' dawk li jfittxu il-mulej. Tifraħ il-qalb ta' dawk li jfittxu il-mulej. Faħru il-mulej u xandru ismu. Għarfu l-ġnus bl-emejjel tiegħu, għannulu b'doqqulu, xandru l-ġubijiet tiegħu kollha. Flimkien tifraħ il-qalb ta' dawk li jfittxu il-mulej. Ftaħru bl-isem qaddis tiegħu. Tifraħ il-qalb ta' dawk li jfittxu il-mulej. Ħabirku biex tarfu l-mulej u l-qawwa tiegħu, fittxu l-biċċu il-ħin kollu. Tifraħ il-qalb ta' dawk li jfittxu il-mulej. Nisel Abraham il-qaddej tiegħu u li Ġakob il-maħtur tiegħu, Jahwe u Alla tagħna, mal-art kollha l-ġudizzji tiegħu, flimkien tifraħ il-qalb ta' dawk li jfittxu il-mulej. Jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu, fil-kelma li ta' għal 1000 nisel, fil-patt li għamel ma' Abraham, fil-weda li ħalef lill-Iżak, flimkien tifraħ il-qalb ta' dawk li jfittxu il-mulej. Sekwenza. Dan hu l-jum li jagħmel il-mulej, ħanifirħu u tennew fih. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont Salluqa. Glorja lilek mulej. Dakinhar stess, fl-ewwel jum tal-ġimgħa, ġara li t-tnejn mid-dixxipli kienu sejrin lejn raħal jismu Emmaus, xi 11 kilometru bogħod minn Ġerusalemm, jitħattu bejniethom fuq kull ma kien ġara. Huma jitħattu u jitkixfu bejniethom, Ġesu nnifsu resaq lihom u baqa' miexi magħhom, imma għajnejhom kellhom xi jżommhom u ma setgħux jarfuh. U għalilhom, x'intom tgħidu bejnietkom intom u mexjin? Huma waqfu b'ħarsa ta' niket fuq wiċċhom, imbagħad wieħed minnhom jismu Kleofa u jieġeb u qallu: Int waħdek il-barrani f'Ġerusalemm li ma tafx ġara hemmhekk f'dawn il-jiem? X'ġara? Staqsihom Ġesu. Qalulu dak li ġara lil Ġesu ta' Nazzaret, li kien profeta setan fl-emilu fil-kliem quddiem Alla u quddiem il-poplu tiegħu. Kif il-qasisin il-kbar u l-kapijiet tagħna tawh f'idejn il-gvernatur biex ikun ikkundannat għal mewt u salbuh. Aħna konna nittamaw li hu kien dak li kellu jifdel l-Iżrael. Iżda issa fuq kollox ġaddew 3 ijiem minn dawn il-ġrajja. Issa wkoll xi wħud minn nisa tagħna ħasduna għax marru kmieni ħdejn il-qabar u l-katavru tiegħu ma sabuhx. Ġew jgħidu wkoll li derulhom xi anġli li qalulhom li hu ħaj. Imbagħad marru ħdejn il-qabar xi wħud minn tagħna u sabu kollox kif kienu qalu n-nisa, imma lilu ma rawhx. Qalilhom Ġesu: kemm intom boloħ u tqal biex temnu kull ma qalu l-profeti. U ma kellux il-Messija jibgħat dan kollu u hekk jidħol fil-glorja tiegħu?
U beda minn Mosè u l-profeti kollha ifissrilhom kull ma kien hemm fl-Iskrittura fuq. Meta qorbu lejn ir-raħal fejn kienu sejrin, u għamel ta' bir-ruħu li hu kien se jibqa' sejjer aktar il-bogħod. Iżda huma ġġaluh jibqa' magħhom qalulu ibqa' magħna, għax issa sar ħafna ħin u l-jum wasal biex intemm. Imbagħad daħal biex joqgħod magħhom. U waqt li kien fuq il-mejda magħhom, qabad il-ħobs, qal il-barka, qasmu u tawulhom. Imbagħad infetħulhom għajnejhom u għarfuh, iżdu qab minn qudiemhom. U wieħed lill-ieħor bdew jgħidu ma kinitx imkebsa qalbna ġewwa fina u jkellimna fit-triq u jfissrilna l-Iskrittura. Dak il-ħin stess qamu u reġgħu lura Ġerusalemm. Hemm sabu l-11 u lil sħabhom miġbura flimkien u dawn qalulhom il-mulejqam tassew u der li l-xmun u ma wkoll tarfulhom x'kien ġralhom fit-triq u kif kienu għarfuh fil-qsim tal-ħobs. Il-kelma tal-mulej. Tifħir li la Kristu. Eżis rajna rakkont twil. Importanti ħafna li nsibuh biss fl-Evanġelista San-Luqa. Is-silta qed tagħtina rakkont ta' vjaġġ. Tnemm min nies. Wieħed minnhom jismu Kleofa, l-ieħor ma nafux min hu. Allura jista' jkun l-inkun jien u tista' tkun inti. Tnemm min nies delużi, diżappuntati, kellhom ħafna tagħmiet, aħna konna nistennew li hu kellu jkun dak li jfdil il-poplu Iżrael. Diżappuntati. Marfux lil Ġesu. Jiltaqa' magħhom u jagħmluhom mistoqsija importanti. X'intom titkellmu intom u mexxin? Jisu dondi Ġesu jidher ftit kurjuż hawnhekk. Però marfuħx. Eżis, il-vjaġġ ta' dawn it-tnejn min-nies jista' jkun ukoll anke l-vjaġġ tagħna. Il-vjaġġ tal-ħajja tagħna, il-vjaġġ tal-familji tagħna, il-vjaġġ ta' u x'inhu l-istatus tagħna fil-ħajja. Ħafna drabi dan il-vjaġġ ikun mimli b'ħafna diżappunti, ħafna aspettattivi li forsi kollha nistennew u li ma rnexxewx. Iva dan ukoll għall-vjaġġ tagħna. U kultant jiġrilna eżattament bħalma ġralhom dawn iż-żewġ dixxipli. Marfux min kien dal-istranġier li ltaqa' magħhom fit-triq. U allura jista' jkun ukoll anke fil-ħajja tagħna hekk nimxu kulħadd tar-rieħu ma nindunawx bil-preżenza ta' Ġesu fil-ħajja tagħna. X'kien għarfuh dawn iż-żewġ dixxipli? Meta stednuh biex jidħol magħhom għall-ikel. U hawnhekk naħseb huwa t-tieni messaġġ li jagħtina dan il-qari. Kemm importanti eżis li aħna wkoll nistiednu l-Ġesu biex jidħol fil-ħajja tagħna, jidħol fil-ħajja tal-familja tagħna. Hemmhekk imbagħad meta daħal, allura laqa l-istedina, poġġa bil-qiegħda, jagħtina verament ġest importanti sal-Luqa, qabad il-ħobs, qal il-barka, qasmu u tawulhom. U dak il-ħin għajnejhom infetħulhom. U allura l-ewwel messaġġ li jew messaġġ ieħor li jagħtina dan il-qari huwa kemm hemm bżonn li nħallu l-Ġesu jitmana bih innifsu fl-Ewkaristija. Ġesu f'dan il-vjaġġ diġà tema lid-dixxipli bil-kelma tiegħu beda jfissrilhom x'hemm miktub dwaru fl-Iskrittura. Issa qed jitmagħhom ukoll anke bil-kelma. Dak il-ħin għarfu min kien dal-istranġier. U ma setawx dan il-ferħ iżommu ħalihom, telqhom reġgħu marru lejn Ġerusalemm biex ixandru dil-esperjenza kbira. Ekku qegħdin f'dan iż-żmien qaddis tal-Għid. Iż-żmien li fih aħna wkoll imsejħin biex inkunu xandara tal-Irxoxt. Iċċelebrajna l-Irxoxt nhar Ħadd li għadda forsi wkoll anke ġrejna bl-Irxoxt imma da ma jiswa xejn jekk l-Irxoxt Ġesu mqajjem il-mewt ma nagħmluhx preżenti fil-ħajja tagħna. Iva nħalluh il-Ġesu jimxi magħna
kultant ma narfuħx, kultant jiddiżappuntana, pero jgħatem. Għalhekk nitolbu l-mulej llum permezz ta' l-Ewkaristija, ħalli aħna wkoll permezz tal-Ewkaristija li nirċievu kuljum inħalluh jaqsam magħna l-ferħ tiegħu. Nitolbu lill-Alla missierna biex bħaddi xibla ta' Emmaus. Aħna wkoll narfu lil Kristur xoxt li hu preżenti fostna bil-kelma tiegħu u bil-qsim Ewkaristiku fil-waqt li ngħidu Amen li jibnek Ġesu jkun il-ħajja tagħna flimkien. Amen li jibnek Ġesu sidna jkun il-ħajja tagħna. Għall-isfijiet, presbiteri u djakni biex jitħeġġu fil-ministeru tagħhom bħala dawk li xandrulna l-kelma u jqazzuna bis-sagramenti flimkien. Amen li jibnek Ġesu sidna jkun il-ħajja tagħna. Għal-missjonarji li jwaslu l-isem ta' Ġesu ta' Nażaret l-bnedmin li għadhom ma jarfuħx flimkien. Amen li jibnek Ġesu sidna jkun il-ħajja tagħna. Għall-lajċi impenjati bħala letturi u akkolti fil-Ministeru tal-Katekesi u tal-Karità li ssib iċ-ċentru tagħha fl-Ewkaristija flimkien. Amen li jibnek Ġesu sidna jkun il-ħajja tagħna. Għat-talb tal-familja mqazza ta' Nażaret nitolbuk mulej ukoll sabiex il-familji tagħna jarfu li inti qed timxi magħhom huma x'inhuma ċ-ċirkustanzi li għaddu minnhom flimkien. Amen li jibnek Ġesu sidna jkun il-ħajja tagħna. Għalina biex inħallu l-mulej Ġesu jidħol f'ħajjitna u jdawwal id-dlamijiet u l-inċertezzi tagħna bil-kelma tiegħu u bil-ġisem quddiem tiegħu flimkien. Amen li jibnek Ġesu sidna jkun il-ħajja tagħna. Mulej Missier Qaddis nitolbuk biex jibnek Ġesu jibqa' magħna u jkun il-wens tagħna fit-triq tal-ħajja biex imdawlin mill-preżenza tiegħu narfuh fl-Iskrittura u fil-qsim tal-ħobs maħutna u li jgħixu jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom kun jogħġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sakrifiċċju għat-tifħir glorja ta' ismu għal-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqa' mulej l-offerti għas-sagrifiċċju tal-fidwa tagħna biex ittaffi l-korla tiegħek għalina u ssalvana fir-ruħ il-ġisem bi Kristu sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfaw lumna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżoħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nisqaru l-glorja tiegħek iżda b'ferħa akbar inxandruha f'dan il-jum li fiġi sagrifikat Kristu il-ħaruf tal-għajt tagħna.
Kull ħaruf tas-sew li neħħad nubit tad-dinja. Bil-mewt tiegħu qeret il-mewtana u bil-qawmin tiegħu kisbilna ħajja ġdida. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għajt imxerret ma' kull imkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jimtlew bilena u l-qawwiet tas-sema mas-setat tal-anġli jinżġulek inu ta' glorja u bla qiegħda itennulek Qaddis, Qaddis, Qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti. Smewit u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewit. Imbierek minn ġej fis-sem il-mulej. Osanna fil-għoli tas-smewit. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull dusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-30 bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex nirrajħ ibati ħa il-ħobs ratt il-ħajr qasam tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara l-ikla ħal-kalċi. Reġarat il-ħajr. Tali d-dixxipli tiegħu qal. Ħudu u ixorbu minnu l-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-dem li jxxeret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra ta' dnubit. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rodulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem quddiem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph li qed jgħinu, mal-isfijiet u l-Ministri kollha tiegħek. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħen għalina l-kol nitolbuk. Għatel inna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza Omma Alla Marija, mar-raġel tagħha San Ġusepp, mal-Apostlu l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamli magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla missieri tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġuħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu ħuti kif għallimna u ridna nagħmlu l-event Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missirna li inti fis-smawit, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikolli tritin kif fis-sema hekk fl-ard. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dubitna bħalma naħfru lil minuħati għalina. Daħħalniex f'tiġrib, deħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwit. Aħna u nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-apostli tiegħek
inħallilkom islim, natikom islim tiegħi la tħares lejn nubitna, iżda ħares lejn il-firi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu laqda li inti trid fiha. Inti li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu bil-qalb il-paċi l-xulxin. ħaruf talla li tneħħi d-nubit tad-dinja ħenna lina. ħaruf talla li tneħħi d-nubit tad-dinja ħenna lina. ħaruf talla li tneħħi d-nubit tad-dinja għatina l-paċi. Danu l-ħaruf talla danu li jneħħi d-nubit tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda għid kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Int naddaftna mulej minn kull taħsir tal-imoddi. Għatina li tqarbina mqazza li għamilna bis-sagrament ta' ibnek, tbiddilna f'ħolqien ġdid bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Imbirku lil-mulej. Irroddu ħar lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-qudiesa tal-lum. It-talba tar-Rożarju tistgħu segwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Infakru li min jixtieq jirċievi newsletter tal-Arċidjoċeżi ta' Malta li tinkludi diversi aħbarijiet mid-djoċeżi u anke l-omeliji tal-isqifijiet jista' jidħol fuq knisja.mt/newsletter. Grazzi tal-għanaqattu magħna għal dan il-mument ta' talb.
Casa Fratelli Tutti jew proġett ispirat mill-Papa Franġisku illi xtaq illi aħna inħarsu lil minn xtutna u natu każ tal-oħrajn tan-nies li huma fil-bżonn. U għalhekk il-Fakultà ta' Teoloġija flimkien ma' entitajiet oħrajn bħal huma l-Ministeru għall-Edukazzjoni u l-Università ta' Malta stess qed tgħin saċerdoti li diġà spiċċaw l-istudji tagħhom imma illi l-isfid tagħhom m'għandhomx il-mezzi biex ngħidu hekk illi jibatuhom għal studju iktar speċjalizzat li jkun jista' jgħinhom ħalli s-servizz li joffru fil-pajjiżi tagħhom ikun propju kif għandu jkun speċjalizzat u jkun professjonali. Casa Fratelli Tutti hija dar li tesprimi l-Knisja li tilqa'. U għalhekk aħna qed nilqgħu lilhom. U fl-istess waqt din isservi wkoll għar-arricchiment għalina għaliex il-preżenza tagħhom fil-soċjetà Maltija hija preżenza li jitħalli l-ġid. U jalla jkun hemm oħrajn fis-snin ġejjin illi jistgħu jgħixu f'din id-dar u sservihom tas-sew tajnuna fi żmien li jagħmlu Malta. Fis-sem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna isma' t-talb tagħna, eħlesenna u jafmana, glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti omna, għalik jisma' t-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna dobitna, eħlista min-nar tal-infern, kull ġenna l-erwieħ kollha speċjalment lil dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw il-misteri ta' glorja. L-ewwel misteru, meta Sidna Ġesu Kristu qam minn bejn l-amwiet. Missirna li inti fis-smawiet ikun imqaddes ismek tiġi salt nagħtik. Ikolli tritin kif fis-sema jekk fl-ard. Ħobża ta' kuljum għatina llum, għafrina d-dubietna bħalma naħfru l-menuħa tjalina, u la daħanix fi tiġrib iżdaħlisna mid-denja. Amen. Slema lik Marija bil-grazzi mimlija l-munejmiek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slema lik Marija bil-grazzi mimlija l-munejmiek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slema lik Marija bil-grazzi mimlija l-munejmiek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slema lik Marija bil-grazzi mimlija l-munejmiek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slema lik Marija bil-grazzi mimlija l-munejmiek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slema lik Marija bil-grazzi mimlija l-munejmiek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slema lik Marija bil-grazzi mimlija l-munejmiek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slema lik Marija bil-grazzi mimlija l-munejmiek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slema lik Marija bil-grazzi mimlija l-munejmiek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slema lik Marija bil-grazzi mimlija l-munejmiek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu.
kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Tieni misteru tal-glorja nikkonsidraw meta Sidna Ġesu Kristu tela s-sema. Missirna li inti fis-smawiet ikun imqaddes ismek tiġi saltnatik. Ikun li trid int kif fis-sema ikda fl-ard. Ħobża ta' kuljum atina llum, aħfirna d-dubietna bħalma naħfir minnu ħati għalina, u la daħanix fit-tiġrib iżdaħlisna mid-denja ammen. Sliemanik Marija bil-grazzi mimlija l-munejmiek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Sliemanik Marija bil-grazzi mimlija l-munejmiek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Sliemanik Marija bil-grazzi mimlija l-munejmiek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Sliemanik Marija bil-grazzi mimlija l-munejmiek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Sliemanik Marija bil-grazzi mimlija l-munejmiek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Sliemanik Marija bil-grazzi mimlija l-munejmiek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Sliemanik Marija bil-grazzi mimlija l-munejmiek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Sliemanik Marija bil-grazzi mimlija l-munejmiek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Sliemanik Marija bil-grazzi mimlija l-munejmiek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Sliemanik Marija bil-grazzi mimlija l-munejmiek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien bil-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Tielet misteru tal-glorja, Sidna Ġesu Kristu bat l-Ispiritu Santu fuq l-Appost. Missirna li inti fis-smawiet ikun imqaddes ismek tiġi saltnatik, ikolli tritin kif fis-sema ikda fl-ard. Ħobża ta' kuljum atina llum, aħfirna d-dubietna bħalma naħfir minnu ħati għalina, u la daħanix fit-tiġrib iżdaħlisna mid-denja ammen. Sliemanik Marija bil-grazzi mimlija l-munejmiek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Sliemanik Marija bil-grazzi mimlija l-munejmiek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Sliemanik Marija bil-grazzi mimlija l-munejmiek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Sliemanik Marija bil-grazzi mimlija l-munejmiek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Sliemanik Marija bil-grazzi mimlija l-munejmiek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Sliemanik Marija bil-grazzi mimlija l-munejmiek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Sliemanik Marija bil-grazzi mimlija l-munejmiek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Sliemanik Marija bil-grazzi mimlija l-munejmiek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slema lik Marija bil-grazzi mimlija l-munejmiek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slema lik Marija bil-grazzi mimlija l-munejmiek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem, amen. Ir-raba misteru tal-Glorja. Sitna Marija ġiet imtella s-sema bir-ruħ u l-ġisem. Missierna li inti fis-smawiet ikun imqaddes ismek tidhi saltnatek. Ikolli tretin kif fis-sema ikda fl-ard. Ħobża ta' kuljum għatina llum, aħfirna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħa tiegħalina, u la daħani fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni, amen. Slema lik Marija bil-grazzi mimlija l-munejmiek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slema lik Marija bil-grazzi mimlija l-munejmiek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slema lik Marija bil-grazzi mimlija l-munejmiek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slema lik Marija bil-grazzi mimlija l-munejmiek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slema lik Marija bil-grazzi mimlija l-munejmiek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slema lik Marija bil-grazzi mimlija l-munejmiek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slema lik Marija bil-grazzi mimlija l-munejmiek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slema lik Marija bil-grazzi mimlija l-munejmiek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slema lik Marija bil-grazzi mimlija l-munejmiek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slema lik Marija bil-grazzi mimlija l-munejmiek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem, amen. Il-ħames misteru tal-Glorja. Sitna Marija ġiet inkoronata mit-Trinità Qaddisa. Missierna li inti fis-smawiet ikun imqaddes ismek tidhi saltnatek, ikolli tretin kif fis-sema ikda fl-ard. Ħobża ta' kuljum għatina llum, għafrina d-dubietna bħalma naħfru l-minuħa tiegħalina, u la daħani fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni, amen. Slema lik Marija bil-grazzi mimlija l-munejmiek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slema lik Marija bil-grazzi mimlija l-munejmiek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slema lik Marija bil-grazzi mimlija l-munejmiek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slema lik Marija bil-grazzi mimlija l-munejmiek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slema lik Marija bil-grazzi mimlija l-munejmiek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slema rik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmiek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slema rik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmiek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slema rik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmiek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slema rik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmiek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slema rik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmiek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem, Amen. Salve Regina. Slema rik Sultana, tal-ħnina, ħajja, ħlewwa u tamatana. Slema lik, li lek inajtu, għaliex aħna turufnati u li teva. Rilek nitnedu, aħna li nibku nolfu f'dar l-wit ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawar lejna dawk klajnejn tiegħek tal-ħnina u rina wara dan it-turufnament l-Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek u ħanina u pija u ħelwa Verġni Marija. Għall-intenzjoni tal-Papa. Missirna li inti fis-smawiet ikun imqaddes ismek tidi salt natek. Bi kulli tritint kif fis-sema jgħda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfirna d-nubietna bħalma naħfir minuħa tiegħalina, u la daħalniex fit-tiġrib iżdaħlisna mid-denja. Slema lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmiek. Imbirika inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem, Amen. Għall-erwieħ tal-Purgatorju, għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-daw ta' dejjem jidrilhom. Jistrieħu huma fil-paċi. Amen. Litanija Lawritana. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qattal btana. Kristu il-qattal btana. Missier etern Alla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbit. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Il-Knisja. Itlob għalina. Tal-ħnina. Itlob għalina. Tal-grazzja talla. Itlob għalina. It-tama. Itlob għalina. Li zjed safja. Itlob għalina. Li zjed nadifa. Itlob għalina. U xebba. Itlob għalina. Bla teba. Itlob għalina. Li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Tal-aġeb. Itlob għalina. Tal-parir tajjeb. Itlob għalina. Ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok aqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull ima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera tal-dusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tiba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri tal-Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka tar-Rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema.
Itlob għalina. Kewkba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Kien tal-mirimbin. Itlob għalina. Faraġ tal-migranti. Itlob għalina. Faraġ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddesin kollha. Itlob għalina. Sultana imnisla minar l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana imtella s-sema. Itlob għalina. Sultana ta' Rożarju Mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nobiet tad-dinja. Aħfrilna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi d-nobiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi d-nobiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina għaddisa u malla. Biex ikun jisħoqilna dak li wedna Kristu. Nitolbu. Għatilinna għaddija tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħ u tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejja ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikil Arkanġlu. San Mikil Arkanġlu jidħol għalina fit-taqbida kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-nassis ta' demonju. Irasnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Int l-aqwa fost il-tajja tas-sema. Itfa bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispiriti żiena l-oħra li ġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Ġusepp. Sliem għalik ħarries tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek lill-ibnu. Fik Marija edet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Għalanna l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarista minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turocco, Itlob għalina. San Paul Messina, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani, Itlob għalina. intom għaddesin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla lina. Nitolbu. U Alla li f'dar is-sagrament tal-aġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek, inti li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek għal-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirka l-kbir Alla Marija Santissima, imbirka l-Immazza Immakulata Konċizzjoni tagħha, imbirek it-tlug glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġini u Om, imbirek San Giuseppe Arus kassismu tagħha, imbirek Alla fl-anġlu bil-qaddisin kollha tiegħu.